ħafna, il-lejli tajjeb u għalikom il-ħuli. Mela, wieħed, tnejn, tlieta, tlaqna kbir mulej, tina dak li ħaqna, mis-semma l-isfel kollha midinbin, u ttejtinna triqintu spiċċajna mitlufin. Kiefra, fl-istess ħin sabiħa tentazzjoni, jgħini jinta x'ninsab mitfuħ taħt pressjoni, jissuġġetta l-isbal, hekk ġejt maħluq, nixtieq nikdem il-sini u nżomm ħalqi magħluq, imma l-xej mulej, minix kapaċi għandi kollox però xorta ma nistax insib il-paċi. Popolarità, namel il-karità, problema naffaċċja kaptan karizma. Bid-don li tajtni, ksibt suċċess, bħalma ta' fint is-suċċess iġib l-istress. Niprofa ma ngergirx, niprofa nsib mess, imma l-kull ħaġa li nieħu rrid inħallas prezz. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar ktief tal-moment ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar ktief tal-moment ta' skiet. Tajtni moħ biex naħseb, għajnejn biex nara, u id-nejn biex nisma, il-sim biex nispara, il-klim li jiġi fl-il-sin, mill-ħsib ta' moħħi inti taf kif jien. Jien bniedem mamul, inkompli ma' kulħadd, pero bħalma tafni jint, żgur ma jafni ħadd. Min issa nistħinajt li nsib il-ħina talb, emozjonijiet wara kollox għandi qalb. Inti emment fija ngħidlek grazzi ta' dan, la jien nemmen fiki kolli nemmen fix-xitan, qed jgħinni nisbalja nitolbok taħfilli minix b'saħħti biżejjed, insemmiħu jidirli int ħloqt it-tajjeb u aħna qrid nies sakemm neqirduh kollu l-bniedem mhux se jistrieħ. Żbaljajt kemm il-darba u nispiċċa ndur għalik mhux ħanibponta subajja ġieli waħħalt fik. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar ktief tal-mument ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar ktief tal-mument ta' skiet. Meta l-baħar ikun kan kemm il-darba ninsik, meta tgħaddi l-inqas mewġa hemm mill-ewwel naħseb fik, meta ġejt fil-bżonn lilek tlabt, nistaqsi li l-nifsi inta li jassallabt. Ġili ġejt fid-dubju jekk teżistix, kemm il-darba ħsibt li ma tismanix, gergir ta' xtlabt u ma tajtnix, semmejt ismek fil-batal u ma ħaqnix. Naqa, daqsek f'livell baxx kemm il-darba wettek li ma nerġax, ġili qastad disija u nerġa' nisbalja terġa' teħelin jekk mal-qiegħ ninkalja. Ħalek grazzi missier tal-li tibqa' tismani għax int li biss tista' tiġġudikani ma narakx, imma naf li qiegħed hemm bħal kull talba dinna laqa billi ngħid ammen. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar ktief tal-mument ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar ktief tal-mument ta' skiet.